The Local Traveller together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Ġejt ir-Rabat filgħodu fejn il-Knisja ta' San Pawl hekk kif il-preparamenti għar-Rabat Sakrum huma għaddejjin. Ħammur niltaqa' ma' grupp ta' volontiera kollha membri tal-komunità Rabtija li qegħdin jippreparaw xi ħaġa verament speċjali. Idek trid indur id-dinja karozzi jew tal-linja ferrovija li jeddi x'in niġbraw bil-mixi naru silċin gawdu l-ħajja mużrik barżew u ġrajja draguni minn ta' kull is ħajja waħda għal-pinnis. Grupp Infjorata Rabat ilu mwaqqaf mill-2015 u propju beda dinja tradizzjoni artistika bellezza propju bdiet meta fil-festa ta' Corpus Christi ikunu qegħdin jagħmlu dan ix-xogħol ta' arti magħmul minn fjuri u materjali naturali. Ejja nlaqgħakom ftit ma' Christopher illi jieħu ħsieb il-grupp ħalli niskopru ftit x'jagħmlu eżatt. Christopher, kif inti? Okay. Għajdilna l-min ma jaf xini din-l-infjorata kif bdiet u xini eżatti? Infjorata hija tapit tal-fjuri, magħmul kollu minn ħxejjex u affarijiet naturali ma jistgħux plastik u affarijiet oħra. Bħal pizz, sallatura, ramer, weraq, fjuri, jinnaf. Melħ, skoprejna u ross, kolorit. Ħafna affarijiet ma affarijiet ta' plastik jew bħala infjorata aħna bħala grupp jinnna mofqin 16 snin. Ġifieri f'10 snin għamilna ħafna infjorati, apparti li issa tħarna fil-kalendarju wkoll tar-Rabat Sakrum bħalma tara hawnhekk għat-tielet sena. U kull sena dal-aħħar 3 snin dejjem għamilna infjorata differenti skont it-tema li joħroġ bija l-Kunsill. Bħala infjorata wkoll il-gruppi tal-infjorata jagħmlu wkoll għall-Festa ta' Corpus li hija infjorata ikbar minn din, kważi nista' ngħidlek dis-sena stess għall-Festa ta' Corpus kien fiha 11 metru, mhux żgħira. U kien hemm il-parteċipazzjoni ta' tfal din is-sena wkoll hux. Ukoll daħħalna fjorata ta' tfal ukoll. Ġifieri għall-ewwel sena daħħalna tfal, l-ewwel bdejna nagħmlu l-courses kif jagħmlu l-fjuri u l-infjorata kif issir. U għall-festa daħħalna wkoll infjorata ta' tfal, ġifieri saret ta' tfal bixtejn, kienet bixtejn tondi ta' 2 metri waħda. Ħadimnihom is-sibt filgħodu u l-ħadd filgħodu ħriġnija quddiem il-Knisja biex jgħaddu s-sakrament minn fuqha tal-poġizzjoni ta' filgħodu. Bħala tradizzjoni, mhijiex tradizzjoni tagħna, hija tradizzjoni li qiegħda mad-dinja kollha din l-infjorata u x'hekk. L-infjorata hija mad-dinja kollha, però għalkemm hija hija 10 snin isseraw, ma ninsewx li fi żmien Corpus aw fi żmien antik kienu jitfgħu ħafna fjuri mar-art u kienu jagħmlu wkoll kannizzata tal-fjuri fit-triq prinċipali ġewwa r-Rabat. Ġifieri qed nitkellmu flok tiġi mar-art, tiġi ma' saqaf. Ġifieri l-inspirazzjoni. Kienet ira ssir bħala fjuri, però mhux infjorata kif nafu għallum. Jed issir mod differenti, imma xorta tsejħ bħala infjorata. Xi ġmiel vera proset qed nieħu pjaċir narhom u ħadd gost narhom jaħdmu qabel, din hija xi ħaġa li ssir fi ftit sigħat biex titgawda għal jumejn biss. Eżattament, dibdejn jgħisu għat-8 ta' filgħodu, li għadna d-dejjem ma nafx x'ħanu. Kważi nofsinhar? Għaddejjem fuq imma wasalna kważi fil-finar tagħha. X'inhi t-tema u kif anka tagħmlu d-disinn u tippreparaw għaliha? It-tema li ħareġ biha l-Kunsill dis-sena Rabat Sakrum hija fuq il-gwerra. Allura aħna ħassejna li għalkemm hija fuq il-gwerra, mhux bil-forsi ndaħlu l-gwerra wkoll, daħħalna l-paċi. Xara kollu magħmul bit-tew xek. Min l-iktar li jagħmel it-tat-T-Bex? Min jieħu ħsieb tat inti? Ħammur ngħidilha ħelu wara. X'ismek? Filomena. Filomena l-ewwel net proset lilek u l-sħabek kollha. Għajdi dil-biċċa tax-xogħol tat-te allura kif. Meta nużaw it-T-Bex nagħmlu t-te, inħallihom nixxifhom waħda waħda, u bagħad naqlibhom biex ma jimmuffawx.
U baċin jinxef, niftaħom u nagħmilhom ġo container u jżomlu minn sena l-oħra. U dil-paċenzja kollha hekk. Minn dejjem kellek fil-ħajja? Iwa, jiena nħobbhom daw l-affarijiet tal-crafts minn dejjem, jien inni 10 snin mill-bidu. Ħankellem il-din is-sinjura u fakkarni x'ismek għax int qajt miegħek Jiena Sherin. kafe mhux te konna. Eħe, inti il-kafe. Naqla l-pod, innixxef ġo container bħal daw tal-yogurt. Eħe. U nħallih jinxef biex nkella jimmuffa. U joħroġ l-istess effett, tipo bħal ma ħareġ. Il-kafe joħroġ iktar skur, jiġi iktar dark brown. X'inhu s-sodisfazzjon tiegħek meta tiġi u tqatta dawn is-sijat kollha hawnhekk fuq il-cupcake b'darna juġana u Daw il-ħaġa hija xi ħaġa li nħobb ukoll nagħmel il-crafts. Għandi l-paċenzja u hija satisfying ħafna wara. Meta tara l-oġġett finali kulħadd jagħti l-parti tiegħu bħala tim u naqdu biċċa xogħol bħal di. Kulħadd qed jaħdem fuq areas differenti. Finalment meta tara dal-prodott finali tgħid kienet worth. kienet worth. Sagrifiċċju kien. Issa looking for din inni 8 years mal-grupp. U dejjem użajna materjali differenti, dejjem nitalmu biex nużaw materjali qabel konna aktar fjur, ma bdejna nitalmu ntaħlu elementi tan-natura. Vera, Biex vera jiġi sbieħ. effimerat, għax hekk jgħidulu, ma affarijiet magħmul mill-art. Effimerat? Effimerat. Effimerat. U ġivi studjajt fuqa ek toqgħod tara x'qed jiġri kellna barra. xi konferenzi biex naraw x'jagħmlu pajjiżi oħra barra minn Malta. Biex jagħmlu l-Ispanjoli, l-Messikani, morna narawhom. U mbagħad tibda tara wkoll kif jagħmlu huma x-xogħol. Morna wkoll noto sifirna bħala grupp u rajna kif jaħdmu l-infjorata ta' noto. X'tallimtu minna ġib? Per eżempju dawk jiżaw affarijiet oħra li aħna mhux qed nużaw bħalissa l-pal tal-bajtar. Il-bazz tal-fjuri kollhom fjuri differenti oħrajn. Is-seeds tallimna nużaw is-seeds minn għandhom. Jiġifieri tara li xi Lentils ħaġa. u hekk. Tara li xi ħaġa li tista' tkompli Yes. tiżviluppa Mela, anke mela. artistikament Yes, u x'hekk. artistikament teħew dejjem indaħlu dak l-element xi ħaġa ġdida. Fejt, kemm għandek żmien? 12 sena. 12, tista' tgħidli inti x'ħajrek biex hekk tkun volontira u tiġi tagħmel xi ħaġa sabiħa bħal di? Vera meta l-ewwel darba li rajt kont għadni żera vera kont ħadd gost u kienet vera sabiħa. Mbagħad is-sena wara vera tħajjart. U nżilt mort ngħinhom u bqajt sejra. Issa hawnhekk hawn grupp ta' anzjani li rajtkom minn dalgħodu taqtaw il-fjuri waħda bil-paċenzja kollha. Intom kemm ilkom involuti wkoll hekk u x'inhi? Jina ili xi 3 years, din it-tielet sena tiegħi għax issarti rajta li randi m'għandix nagħmel niġi noqgħod ngħin il-dawu. Kont ngħidlek x'ħajrek hekk li tagħti il-ħin tiegħek għal hawnhekk. Qabel ma stajx niġi għax kont tnejn ħanut għal ma stajx niġi, issarti rajna għalulu ejja għajna u bdejt ngħinu tal-festa l nħobbu San Paolo niġu ngħinu wkoll. Sewwa, u inti sinjura? Jena 10 snin mill-bidu. Mill-bidu x'kien ħajrek? Il-raġel tat-tifla Christopher. Dak huwa is-sabiħ tal-volontarjat u naħseb Nħobbu xogħol tal-idejn. minn dejjem kontu Jiena tħobbu. nħobb ix-xogħol tal-idejn. Jiena jekk tgħid li bl-idejn ngħidlek iwa niġu naħdmu. Basta bl-idejn. Jiena ntfajt bil-qiegħda hawnhekk fuq l-adba tal-Knisja ta' San Pawla. U intqajt ma daw it-tlet tiħbieb qed ngħid kelma u ħaġa kelma ġib l-oħra insomma u qed niskopri affarijiet interessanti. Pereżempju, ħanibda mis-sinjura Tony qalli illi huwa l-persuna illi niżżel il-Madonna fin-niċċa taċ-ċirkewwa fejn min imur jodo sem bħali. Jara kemm il-darba. Għamilnija l-Amphibians Club. Hija l-ewwel Madonna li qatt niżlet taħt il-baħar dik. Issa dal-għodu x'qed tagħmel ir-raba? Dal-għodu jiena ġejt noqgħotaw ir-rabat ili issa 5 snin. Jiena nqum fil-għodu. Niġi l-qudiesaw tas-seba'. Mbagħad immur l-imdina nimxi, mbagħad nitla', ħsilt il-karozza u nerġa' ninżel nintaqa' ma' sħabi. U fuq xiex toqgħdu tpallaw meta tkunu hawn. Daqqa ngħidu naqra kontra n-nies. Daqqa kontra n-nies u daqqa niċċajtaw. Inti Pawl, l-istorja tiegħek mar-raba tgħidli. Jiena rabti pur. Twilettaw u rejt immutaw. Il-ħajja tiegħi issa fil-għodu nqum, ir-rott is-salib, nejxi ċiċċajtiet ma daw jew inkella n-nigdisem xi naqa'.
Fid-disa mmur nisma' qoddisa, dok l-imdina u noħdu balatja. Ma nsejtek, Joey, int għandek storja ħer wara ġej jaħdejk. Imma dan għetini Dana, l-istorja tijak inti għawek il-rabat. L-istorja jena propja zebbuġi. Terġan? Mela. Imma dottawk il-rabtin. Mbagħad kett iżewweġtaw, ili xi 48 sena. U kif qattajta ħajtek ir-rabat? Ħajti ir-rabat doqqa mmurru ma daw mal-ħbieb mmurru l-baħar. Dilek tant tasfin. U kent nagħallem naqrek xerba tiħbib tiegħi, kent nagħallem u kien mmurru d-disco u x'isfin? Rock and roll. Yes. Ejja nisfa' ejja dawwarni biċċa. The Local Traveller, together with Visit Malta. NMED. Ministry for Economy, Enterprise and Strategic Projects. Ministry for Inclusion and Voluntary Sector. Transport Malta. Għallik taqsama fit-8, tnuntax xittajt li għal. Għetlu fit-8, għandi xur taqsam ta' ferba, għallik taqsama fit-8. Tajt niprofa wahda? Prova. Nanna ta' kis-sikkina tiegħu lu. Iva. U inti qed tgħidli kif issajjar in-nanna bil-mus id-dar? Jew bil-mus, jew bis-sikkina żgħira. Żgħira,